Inselmilkom, illum it-tlieta 14 ta' Lulju, tifkira ta' San Camillo dell'Ellis, Presbiteru. Nilqakom għal-Quddisa u r-Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Don Tony Patch, wieħed mill-10 saċerdoti l-ġodda. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jċanfar bisħieħ li bliet li ma wrewx indema minkejja l-ħafna mirakli li kien għamel fihom. Nitolbu lil Mulej jaħfrilna ta' kemm il-darba ma rafniex fl-oħrajn u nitolbuh jiftħilna għajnejna għas-sinjali li jurina tul ħajjitna. Illum fil-festa ta' San Camillo dell'Ellis nitolbu wkoll għall-infermieri kollha u l-kappillani tal-isptarijiet. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Huwa ta' pjaċir kbir għalija llum nintroduċilkom wieħed mill-10 saċerdoti l-ġodda kif tħabbar, Father Tony Patch. L-ewwel kellu l-grazzja li jkun fis-sagrament ta' żwieġ meta metet il-mara, il-mulej sejjaħlu biex ikun saċerdot. Huwa missier ta' 3 ulied u nannu ta' 2. Hux veru, Father Tony? Inselmu wkoll il-familja ta' Father Tony u nitolbu għalih u jibda il-Ministeru Saċerdotali fid-Djoċeżi tagħna. Illum qegħdin nfakru qaddis speċjali, San Camillo dell'Ellis. Da Camillo kien Taljan mill-reġjun tal-Abruzzo, fil-fatt huwa wkoll patrun ta' dan ir-reġjun. Missieru kien nobli soldat u t-tifel bħala tifel trabba fl-ambjent tas-soldati. U kol beda l-karriera ta' soldat, sakemm mbagħad ġietu ulċera fl-arqub li ibati biha ħajtu kollha u ma setax ikompli, il-flus kollha li kellu tilifhom fil-lob tal-karti, kellu dan il-vizzju trement, u beda jittallab. Spiċċa San Giovanni Rotondo fejn kien hemm il-Kapuċċini laqgħuh u beda jaħdem bħala handyman. Imbagħad peress li l-ulċera ma ħallitux, kellu jmur Ruma ġo sptar u minn pazjent meta ra li l-pazjenti iżjed bżonjużi minnu beda jaqdi lil sħabu. Tant kien ta' eżempju sabiħ wara l-konverżjoni tiegħu għal Ġesu li id-direzzjoni tal-isptar ta' San Giovanni li għadu jeżisti sal-lum ġewwa Ruma, talbuh jieħu ħsieb il-morda u bdiet dil-vokazzjoni straordinarja ta' San Camillo dell'Ellis li jkun infermier u ħabib tal-morda. U waqqaf kongregazzjoni tal-qaddejja tal-morda, Ministri degli Infermi. Illum minħabba l-fondatur nafuhom bħala il-Kameljani. Dan il-moment ta' pandemija nitolbu ħafna għan-nersi sal-infermiera kif ngħidu bil-Malti u anke għall-kappellani tal-isptarijiet li tagħhom San Camillo dell'Ellis huwa patrun u protettur. Niftakru fil-kelma ta' Ġesu kont marit u ġejtu iżuruni. Din il-kelma mill-Vanġelu ta' San Mattew kap 25 kienet l-ispirazzjoni, il-vokazzjoni, il-ħajja u l-qdusija ta' San Camillo. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba fil-mart tlifna l-paċenzja, ta' kemm il-darba quddiem il-marit tlifna l-paċenzja. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti r-rajt tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
u Alla jinżejjint bi grazzja li ma bħala lis-saċerdot San Camillo dell'Ellis biex jaqdi bimħabba kbira lil morda. Għal-merti tiegħu sawwaq fina l-ispirtu ta' mħabba tiegħek biex naqdu lilek fħutna l-bnedmin ħalli nkunu nistgħu inqawwu qalbna li minn din id-dinja ngħaddu għal għandek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Fi żmien Aħaz bin Ġotam bin Użija, sultan ta' Ġuda, ġara li Rezin, sultan ta' Aram, u Pekah bin Remalija, sultan ta' Izrael, telgħu Ġerusalem biex jaħbtu għalija, imma ma felħux għalija. U waslu l-aħbar f'dar David u qalulu, Aram waqqaf fil-kamp f'Efraim, u qalbu qalb il-poplu tredu bħalma jitredu l-frijej fil-masġar bir-riħ. U l-mulej qal l-Iżajja, mur iltaqa' ma' Aħazaħ, intu ibnek Sijar Jasub, f'tarf fis-sija tal-ġibja l-fuqqanija, fuq triq l-għalqa tal-ħassil, u għejdlu, qis li tserraħ rasek, la tibżax, la taqtax qalbek quddiem dawk iż-żewġ tifdal ta' ħadbiet idaħnu mill-qilla tar-rabja tar-Rezin, ta' Aram u ta' bin Remalija. Għax Aram, Efraim u bin Remalija nazbu d-deni kontrik u qalu, ħanitilgħu għal Ġuda naħtfuha f'idejna, u nġelluha toqgħod għalina, u nqegħdu sultan fuqha lill-bint ta' Bal. Dan jgħid Sidi l-Mulej, da ma jseħħx u ma jkun qatt. Għax ras Aram Damasku, u ras Damasku Rezin, 65 sena oħra u Efraim issir bċejjeġ, ma jibqax poplu. U ras Efraim Samarija, u ras Samarija bin Remalija, jekk ma temnux ma tibqawx sħaħ. Il-kelma tal-Mulej. Qassam responsorjali nwieġbu flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Kbir il-Mulej ta' min ifaħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna, l-għolja qaddisa tiegħu, għolja mill-isbaħ l-għaxqa tal-art kollha. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. L-għolja ta' Sijon fil-qalba tat Tramuntana, il-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizzi tagħha wera ruħu bħal sur qawwi. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Ara, is-slaten ingħaqdu, imxew il-koll flimkien. Kif rawa baqgħu mistaġba, tfixklu u ħarbu. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Hemm qabdithom roda kbira u ġieħ bħal dak tal-ħlas. Bir-riħ tal-vant int tfarrak, l-ġfna ta' Tarsis. Flimkien, Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Illum la twebsux qalbkom, iżda issimgħu leħen il-Mulej. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad iċanfar bis-sħiħ li bliet li ma wrewx indiema minkejja l-ħafna mirakli li kien għamel fihom. Ħażin għalik Korozajn, ħażin għalik Betsajda, għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u Sidon, kieku ilhom li wrew indiema bl-ilbies tal-ixkejjer u l-irmiet. Iżda ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom.
U int Kafarnaum, taħseb li se titolla mas-sema sal-iħnet għad tinxteħet. Għax kieku l-mirakli li saru fik saru f'Sodoma, kieku għada wieqfa sal-lum. Imma ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għall-art ta' Sodoma milli għalik. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Imdorrijin nitkellmu dwar Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. Imma Ġesu jitkellem ukoll dwar il-ġudizzju. Il-ġudizzju mhix xi ħaġa negattiva, imma hija effett tal-libertà li biha il-mulej żejjinna. U frott il-libertà hija wkoll ir-responsabbiltà. Jekk jien għandi għażla, nista' nagħżel jew tajjeb jew ħażin. U rrid ukoll naċċetta il-konsegwenzi tal-għażliet tiegħi. Il-mulej iwissi lil min kien xut tal-mirakli tiegħu, tal-qawwa tiegħu li tfejjaq, li rċieva ħafna, imma x'irċieva ħafna għandu wkoll ħafna responsabilità. Meta jitkellem dwar il-bliet ta' Tir u Sidon, ta' Sodoma, jitkellem dwar ambjenti pagani li ma kellhomx l-għarfien tal-liġi jew l-esperjenza li kellu l-poplu ludi tal-qawwa ta' Alla. Kellhom responsabilità. Ġesu jitkellem ukoll dwar il-ġudizzju ta' dawn il-komunitajiet, ta' dawn il-bliet, imma jitkellem ukoll dwar ġudizzju eħfef, għax ir-responsabilità tagħhom hija proporzjonata għal grazzi li qalhom. Ta' min nagħmlu eżami tal-kuxjenza fuq x'qegħdin nagħmlu bil-fidi tagħna, fejn qiegħda twassalna. Jista' jkun li aħna insibu faraġġ fir-ritwal, ħanajdu anke fil-festi tagħna. Il-mulej jitkellem dwar responsabilità ikbar. Li naraw lilu f'ħutna. Hawnhekk nixtieq nislet talima sabiħa mill-ħajja ta' San Camillo dell'Ellis li qegħdin infakru llum. Wieħed minn sħabu li xiet fil-kawża għal beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni ta' Camillu jgħid hekk: kienet tant ħajja iġbija ta' Kristu li kien jilmaħ fil-morda li bosta u bosta drabi u jqasmilhom l-ikel kien jara fihom il-Kristijiet tiegħu ħafna ġbijat ta' Kristu. U sa kien jasal biex jitlobhom bil-ħerqa li jħennu għalih u jaħfrulu dunubietu. Kien joqgħod qudiemhom b'qima kbira, bħalli kieku kien tassew quddiem sidu. Fuq xejn ma kien jitkellem daqshekk sikwitu bil-ħeġġa, daqskemm fuq l-imħabba qaddisa u kien jixtieq isawwaba fi qlub il-bnedmin kollha. San Camillo dell'Ellis ħabb is-serjetà l-kelma ta' Ġesu: kont marit u ġejtu iżuruni. Mhux il-morda ħbib tiegħi, jien kont marit, kull ma għamiltu lil dawn ħuti għamiltuh miegħi. U tant kien jara l-persuna ta' Ġesu fil-morda li San Camillo kienu jisu qed jitkellem ma' Ġesu, jitlobhom jaħfrulu dnubietu. Il-qaddisin kellhom sens kbir tad-djufija u d-difetti tagħhom. Mhux biex jaqtgħu qalbhom, imma kienu jiggranfaw ma' Ġesu jitolbuh maħfra. Aħna hekk għandna nagħmlu, ma naqtgħux qalbna, għaliex it-talba li tfarraġna li żjed kienu ħobb jirrepetiha Dun George Preka.
Sinjur Alla, aħfirli qabel tiġġudikani. Jekk nagħmel hekk il-mulej, aħna salvi. Pandemija realizzajna kemm importanti x-xogħol tal-infermiera tagħna, tat-tobba tagħna, tal-awtoritajiet tas-saħħa. Illum nitolbu l-interċessjoni qawwija tal-patrun tagħhom, San Camillo dell'Ellis, u nitolbu għal dawn il-ministri tal-morda, dawn li huma ħbieb u għaddejja tal-morda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex bl-interċessjoni ta' San Camillo dell'Ellis narfu iġbija ta' Ġesu fħutna l-morda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa milqut mill-Mart biex bl-interċessjoni ta' San Camillo dell'Ellis ikollu l-faraġġ u l-paċi tal-grazzja ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex il-mulej jagħtina dawl dwar ir-responsabilità li għandna u fl-istess ħin umiltà li nafdaw fil-ħnina tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal ħutna li ħallewna biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina l-grazzja tal-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej minn dejn is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għaħtiġijiet ta' tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba blaqis ta' ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' San Camillo dell'Ellis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li int tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti għall-istess doni tiegħek. Int għallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda, b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ
minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mal-ġema kotrana tal-qaddisin, intennu l-innu tal-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dussija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qassam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Inħabru mewtijek mulej, inxandru bil-fer għawmin tijek, nistennew. Għalhekk aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Camillu dell'Ellis u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna
li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni nieħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ngħidu flimkien it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej int ġedditna bil-misteri qaddisa tiegħek, mexxina wkoll bl-eżempji ta' San Camillo dell'Ellis li imlilek btiba bla għeda u għamel il-ġid lil poplu tiegħek b'imħabba li ma bħala. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-murej, irroddu ħaj lil Alla.
Noffru dan ir-rużarju għal morda kollha u għal kull min qiegħed jieħu ħsiebhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفر لنا ذنوبنا بحال نغفر لمن خاطي علينا لا تدخلنيش في تجريب استهلكنا من الدنيا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عديسة مريم ملت لقلينا متنبين السوفسيات الموتانا. آمين. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كما البدو السودان يبقى دايم تدايم. آمين. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-multana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-multana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-multana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-multana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-multana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-multana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-multana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر منوهات علينا ما تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدهن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Islima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmijek, u mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija, il-mulejmiek, umbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina dnubitna bħalma nafru minnu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nkunolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubirna bħalma nafru minnu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midimlin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina,
Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tana, Kristu il-qattal tana, Nissier etern Alla, fenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, fenna lina, Spiritu qaddis Alla, fenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, fenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-paririt tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewgba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minna l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja, rinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja, smana nitolbuk ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja, ħenna għalina, tlop għalina qaddisom Alla, xikun jistħoq inna dak li wedna Kristu, nitolbu. U Alla li rrit li matħabira tal-anġu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni mqazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarru Alla li nkunu mejjuni mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. amen, Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Camillo Lellis. Intom għaddisin kollha itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu għall-qudiesa li ser tiġi ċċelebrata minn Tony Patch. Grazzi u nsellmilkom.